Space, inti dejjem dawk jiżdew ċi metru warajhom, mhux iktar. Metru u nofs naqas inqas kemm jintu ieħor. Kemm hemm niftit ħafna. Warajhom? Aħna li qunabu bil-libero għal sempli raġuni. Mhux lejja dan waqtajtu żobom. Għal sempliċi raġuni li aħna ma ntrenjawx flimkien u ma tistax tilha ferma wara. Tidri li nagħbu il-wej tradizzjonali. Bil-libero għara, jisu kizjatu l-linn, għaw tarri li għaj. U biex jibbunu t-tarsaj. Għara, għara, dubbjena. U l-bopju. Isma nizewa. Jek kunaw plejeraw, tiħdu inti. U għaw, għaw, jihdu dubbjena, għaw, tiħdu inti. Saw, jibbu ħerġi. Kif jaqbess, jieġi għaw għara. Għalliħ, jibqa zon posto kinti għaw. Viċin spacey u viċin diħor. Temna? U il-player, nerġanajtlek, li jinsertalek fi zona tiħor. Għarajt, mux taqbat il-daw tibħasit li għara ħsana. Semmek, għarajt, jistas li għafnej daħ. Għalli dubbi, nasu pas taħbom bizzeja daħ għafnej. Għartek bimniħ, ma mux taħbom bizzeja. Fuqa għanna, il-Karlos, u semmi. Semmi, fejlu. Għarġi nafsa. Tlet darbiet għetti għek, bil stadion. Mar il-għalma l-ekler u għek li ma t-iswiexaw. Fisak sof ġobot għal. Tlet darbiet għek, tammi paroli. Ħadda għalla n-ras għaldi għal. Għalla jgħi għal ma minnu. Għal ma biex paroli, saċertu punt. U issa bax, tiġi t-deludini. Bil-li tejt, bil-li tejt. Għaw, bil-li tejt.